Joseph Muscat semma il-każ ta' Triq Biżazza bħala simbolu tan-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern. Jiena għalija huwa simbolu tan-nuqqas ta' pjanar ta' dan il-Gvern. Għax iffirmaw li t-leminija qed tiffirma kuntratt ma tal-Arriva biex jgħaddu minn hemmhekk xi 40 karozza tal-linja kull jum. U li l-oħra qiegħda tagħlaq din it-triq sabiex tippavimenta u tagħmel il-proġett li hu. Austin Gatt u George Pulicino li poġġu madwar l-istess mejda fil-laqat tal-kabinet u rew li lanqas kienu kapaċi jsolvu problema sempliċi li qatt ma messa tfaċċat u issa qed jisemma kumpens ta' 100,000 euro li jrid jitħallas lill-Arriva. Joseph Muscat qal li l-miri finanzjarji mhux milħuqa ukoll jikkonfermaw in-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern. Bejn l-2008 u l-2010 id-deficit kellu jiżdied b'20 miljun euro. Iżda fil-verità iżdied b'aktar minn 700 miljun, waqt li id-dejn minflok żdied b'7 miljun iżdied bi kważi 900 miljun. Li kieku Tonio Fenech kien impjegat ma' kumpanija privata ilu żmien twil li tkeċċa għal Joseph Muscat. Dwar ir-riforma tat trasport pubbliku qal li jittama li jkun hemm it-titjib imwijat. Tkellem dwar l-impatt ta' ċerti ħlasijiet ġodda bħal dak tal-Park and Ride. Għal-ħaddim normali ejja ngħidu li jidħol il-belt li jaħdem il-belt 50 darba 50 ġimgħa fis-sena. Ħanitfawer. Dak itfisser 500 euro iktar fis-sena spejjeż ta' u li qed juża l-Park and Ride mhux ċajta. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-Lavallet Multi-Manager Property Fund, il-mexej laburista qal li waqt li hemm bżonn tal-kawtela hemm ħafna mistoqsijiet u għamlet sew l-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji li daħlet f'dan il-każ. Joseph Muscat qal li dan huwa żmien kruċjali li fih il-bank għandu jirtira l-offerta tiegħu u jkun hemm medjazzjoni. Semma kif fl-Air Malta sa ftit tal-ġimgħa ilu l-ex-chairman kienet jgħid li mhux se jitkeċċew persuni. Iżda issa is-CEO barrani l-ġdid qed jgħid li se jitkeċċew il-ħaddiema. Dwar il-care workers sfruttati saħaq li jekk il-kuntratt se jingħata lill-kuntrattur ġdid dan għandu jieħu miegħu lill-ħaddiema preżenti. Fuq il-liġi tad-divorzju Joseph Muscat reġa' saħaq li l-Prim Ministru m'għandux triq oħra ħlif li fil-Parlament jivvota iva. L-aspirazzjoni tagħna għandha tkun mhux li nirbħu l-elezzjoni u m'għadix li nirbħu l-elezzjoni, ma l-aspirazzjoni tagħna hija li jkollna programm ta' gvern effettiv li nistgħu nagħmlu d-differenza.